Il-lejla tajba, inselbilkom l-ewwel net l-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta u wara l-Sinjura Anne Marie Schembri, il-President tal-Akkademja tal-Malti. Nitlobkom tiskużawni li l-lejla minix qiegħda fostkom hemm fis-sala, imma b'xorta ħażina ċirkustanzi li għaddejjin minnhom bħalissa hekk iġeluna nagħmlu. Nixtieq nuri l-apprezzament tiegħi ibda biex l-eċċellenza tiegħu il-President li ħalla permetta li jsir din l-okkażjoni għandu. Nixtieq nuri l-apprezzament u l-ħar tiegħi l-Akkademja tal-Malti u dawk il-membri li joġobhom jażlu lili għal dan l-onur kbir, nassigurakom ħaġa li qatt ma ħlomta. Min dejjem il-kitba kienet il-ġen tiegħi aktarx din istorja bdieli missieri li kien iffissat fuq il-letteratura Ingliża. Niftakru issa f'dawk il-jiem koroħ tal-gwerra meta jinserta d-dar u mhux qed jaħdem it-tarzna, jinżel fix-shelter fil-blat bi ktejjeb ta' poeżiji fil-but. Isejjaħ li ħdeħ u jien, naturalment, nippreferi nisma' leħnu gustus jaqra li xi poeżija bl-Ingliż milli dak it-tfaqqih tal-bombi li kien ikollna madwarna. Wara mbagħad kien hemm is-Sur Kelino Vella Haber li sar baruni wkoll li bil-moviment tal-Malti tiegħu kompla ġenninni u kien l-ewwel persuna li introduċini mal-mikrofon ta' Rediffusion. Kien hemm warajh imbagħad il-Professur Giuseppe Aquilina li kien ikollu l-programmi letterarji ġnejna letterarja. U kull darba qabel nitlaq minn hemm kien jgħidli lin ikteb iktar, qis li narak fi programm ieħor. Sadattant m'hemmx għalfejn ngħid, ma kellniex għad la computers u jien laqqas typewriter ma kelli, kollox bl-idej. Kont imur quddiem il-mikrofonu, karta ta' paġna minn pitazz u kollox miktub. Imma mbagħad wara kelli nixtri typewriter għaliex jien u Joe Brogdorf ħadna programm ta' parlor games li kien jismu ħlieqa bejnietna li kien popolarissimu. U dan sejjer għal sentej. Wara dak kien hemm żmien li kelli saħansitra nipproduċi u nikteb l-iskript ta' 6 programmi differenti dejjem qed nitkellem fuq Rediffusion. Imma ma konx taqqalbi minn xejn. Anka dħalt tal-konkorsi li kien jagħmel ta' radiodrammi f'Aderborn u ġieli rbaħt xi ħaġa fihom ukoll. Sirt msieħba wkoll ma' laqda letterarja Maltija li m'għadhomx ma tlajt fil-kumitat u mbagħad kont il-President għal bosta snin. Fl-1974 ippubblikajt l-ewwel romanz tiegħi Kien Kwin tal-Qamar. U għadtu ħares lura waraħ kien hemm romanzi oħra u kien hemm kotba ta' novelli ta' stejjer osra li kważi kollha ppubblikati u nqraw fuq radjijiet differenti tagħna ta' Malta. Għax meta nkun qed nikteb inkun f'dinja tiegħi, dinja bla qawċ u bla maltemp. Dejjem nittama li meta l-qarrejja ikunu qed jaqraw il-kitba tiegħi huma wkoll għal xi ftit żmien jinqataw mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum u nġorrom miegħi għall-istorja jew xi tkun u fl-istess ħin igawdu il-benna tal-ilsien tagħna Malti. Nirringrazzjakom, inservilkom u nawguralkom il-lejla tajba.